Il-ġuri ta' Ġiġa u Leli da maddej 17 il-ġurnata. F'dan il-ġuri xedu aktar minn 100 persuna. 2 minnhom intbagħtu l-ħabs waqt li kienu qed jixħdu. Minħabba li skont l-imħalfin dawn kienu qed iħawdu u jiktbu fix-xhieda. Prova li dwarha kien hemm nuqqas taqbil bejn ix-xhieda kienet il-libsa li kienet libsa Ġiġa dakinhar. Wara id-delitt Ġiġa kienet libsa ċelesti. Iżda kien hemm 7 xhieda illi qalu li qabel il-ħin tad-delitt raw lil Ġiġa libsa blu skura. Jien ma biddilx il-libsa. Il-ġurnata kollha bl-istess libsa kont biċ-ċelesti. Jien dakinhar ma biddilx u laqas ħsilt bil-washing machine. L-aħħar li ħsilt dik il-libsa il-blu skura kien xi 3 jew 4 tiem qabel. Lana fil-ġimgħa laqas is-sibt. Fit-testijiet li saru fil-laboratorju ta' Scotland Yard, la fuq il-libsa skura u lanqas fuq il-libsa ċara ma nsabu traċċi tad-demm. Fix-xhieda tiegħu l-espert ta' Scotland Yard qal ukoll li l-libsa blu skura ta' Ġiġa ma kinitx nadifa. Din il-libsa blu skura ma kienx nadifa. Aħna ngħidu li kienet xjentifikament maħmuġa. Jiġifieri wara li nħasslet jew intlibset jew missewwa ħafna idejn. Sibna teba waħda fuq dik il-libsa, ma kienx tad-demm. Kienet teba tal-ikel. Imma fit-testijiet forensiċi li saru fuq il-washing machine xi traċċi ta' demm instabu. Il-washing machine għandha pompa biex battal l-ilma, imma l-aħħar ftit ilma tal-ħasla jibqa' fis-serpentina. Ma jistax inġibet mill-pompa u allura jibqa' hemm. Fis-serpentina sibna ilma bis-sapun imċappas bid-demm. Però rrid ngħid li mhux id-demm biss jagħti reazzjoni ta' demm, imma affarijiet oħra bħal klorofilla, l-permanganat u l-ħaxix frisk li wkoll jistgħu jagħtu reazzjoni ta' demm. L-esperti ta' Scotland Yard analizzaw ukoll xi fibri li nsabu fil-washing machine. Il-fibri qlejnihom minn taħt il-gasket ta' washing machine. Sibnihom moqogħdin f'boċċa. Meta żaminajnihom sibna ftit traċċi ta' demm uman. Fuq bedspread li kienet minxura fil-gallerija tal-appartament instabu 4 qatri żgħar ta' demm uman u traċċi oħra ta' demm. Fuq il-bedspread kien hemm 4 qatri ta' demm uman. Daw kienu ftarf minnhom minn tal-bedspread jew fejn wieħed iserraħ rasu jew fejn wieħed iserraħ żgħar. Finħawi oħra tal-bedspread però kien hemm tbejja ta' demm li kienu jidhru li kienu nħasslu. Oħt Leli xedet fil-qorti li din l-istess bedspread kienet tintuża minn nanna li kienet marida u kellha emorraġija. Xedet li xi 4 xhur qabel id-delitt ta' Twani fuq din il-bedspread kien hemm ħafna demm li mbagħad ħasluh. Dak iż-żmien ix-xjenza tad-DNA ma kinitx għadha teżisti. Ħadd ma seta' jkun jaf jekk dak id-demm kienx id-demm tan-nanna jew ta' ċkejken Twani. Meta mistoqsi fil-qorti jekk setax jgħid kemm dak id-demm kien ilu fuq il-bedspread, l-espert ta' Scotland Yard ma qal xejn.